Fil-katekiżi tagħna llum eżisti se nkompli nirrifletti magħkom dwar l-Ispiritu Santu fid-djarju ta' Santa Faustina. Fil-kitbiet tagħha eżistijej diversi drabi hija tagħmel referenza għal preżenza u l-ħidma tal-Ispirtu għaddiet b'diversi modi, kemm b'riflessjonijiet personali tagħha, kemm tnebbiħiet li hija kellha ispirati kif ukoll anke messaġġi li rċiviet minn Ġesu. Qiegħed nagħżel li anke nirriflettu hekk fuq l-Ispirtu Santu fil-kitbiet ta' waħda mill-qaddisin tal-Knisja, għaliex il-qaddisin eżisti huma it-triq sikura tal-Ispirtu. Il-ħidma tal-Ispirtu hija ċara fil-kelma tagħha, però kull persuna kanonizzata mill-Knisja tiġi mogħtija lilna bħala persuna li ħallit fiha il-ħidma tal-Ispirtu Santu taħdem biex ngħidu hekk bl-aħjar mod possibbli. U Santa Faustina hija waħda minn dawn il-qaddisin eżistijej, u forsi il-ħidma tal-Ispirtu fiha u fil-kitbiet tagħha mhix waħda mill-iktar temi li normalment wieħed jitkellem dwarha minn Santa Faustina. Però meta wieħed jara djarju jara tant temi li joħorġu sissa. Rajna diġà it-tema tal-bżonn li aħna nsegwu b'mod fidil il-ħidma tal-Ispirtu, rajna r-rabta tal-Ispirtu Santu mas-sagramenti, illum ħanaraw aspetti oħrajn. L-ewwel aspett li sejrin nieħdu huwa ir-rabta bejn it-talb u l-Ispirtu Santu. Fid-djarju f'paragrafu 1709 Santa Faustina tikteb hekk: Illum il-mulej qalli qabel il-miġġja tal-Ispirtu Santu, jiġifieri hawnhekk referenza għal Pentekoste, għandek tagħmel irtir ta' 3 ijiem. Jiena stess inkun id-direttur tiegħek. M'għandekx issegwi r-regoli tal-irtiri jew tuża kodba l-meditazzjoni. Li għandek tagħmel hu li toqgħod tisma' kliemi b'attenzjoni. Għal qari spiritwali għandek taqra kapitlu 1 mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Interessanti eżisti din l-ispirazzjoni li Santa Faustina tħossi li Ġesu jagħtiha f'dan il-moment partikolari tal-mixja tagħha. Ħanippruvaw neħdu aspetti differenti tiegħu. L-ewwel ħaġa Ġesu hawnhekk qed iħejja għall-festa ta' Pentekoste, għall-festa liturġika ta' Pentekoste. Naraw ir-rabta eżistijej bejn il-liturġija u l-mixja personali li Faustina kienet tagħmel. U di fi anfisha diġà hija importanti eżistijej. Għaliex ħafna drabi aħna faċilment ma nintegrawx, jiġifieri ma nġibux flimkien, il-mixja liturġika illi l-Knisja tkun qed tagħmel mal-mixja personali spiritwali tagħna. Issa Ġesu huwa wieħed, Ġesu li niċċelebraw fil-liturġija fil-Knisja mhux mifrut mill-mixja personali tagħna. Anzi hawnhekk naraw li fil-ħajja ta' Faustina Ġesu innifsu jaqqat il-mixja liturġika tal-Knisja mal-mixja spiritwali tagħha. U dan huwa l-ewwel punt hekk li nixtieq nenfasizza l-importanza illi il-mixja tagħna personali mal-mulej verament issib il-background tagħha, l-lajn tagħha, l-quċċata tagħha, in-nutrient tagħha mill-mixja liturġika li l-Knisja tkun qed tagħmel. Li aħna nintmantnu mill-liturġija anka fil-ħajja personali tagħna. Mill-liturġija qed nifhem primarjament il-Qudiesa, ċelebrazzjoni tal-Qudiesa, il-qari tal-Qudiesa, il-festi prinċipali kif il-Knisja tkun qed tiċċelebrhom. Ovvjament magħha marbut ukoll il-liturġija tas-sigħat, dik li komunement insejħula il-brevjar. Eżisti. Marbut ma' tal-punt nixtieq nenfasizza wkoll illi l-mumenti liturġiċi huma mumenti ta' grazzja. Eżistijej. Mhumiex sempliċiment tifkira ta' episodju fil-ħajja ta' Kristu, jew fil-ħajja tal-Knisja, jew fil-pjan ta' Alla. Eżistijej. Imma huma mumenti
sabiex aħna nirċievu illum il-ġurnata dak li l-Knisja tkun qed tiċċelebra għaliex il-liturġija tal-Knisja mhijiex xi ħaġa li tirreferi għal ġrajja tal-passat. Jekk nieħdu pereżempju Pentekoste, il-qafas li hemm propju f'dan il-paragrafu minn Faustina li qed nirrifletti magħkom fuqu, mhuwiex sempliċement meta l-Knisja tiċċelebra Pentekoste tiftakar fil-passat x'ġara 2000 sena ilu meta l-Ispirtu Santu niżel fuq il-Knisja. Ċertament dak huwa parti minnu li l-Knisja tiftakar, tiċċelebra u tfakkar episodju tal-passat, imma dan l-episodju tal-passat biex isir realtà issa illum. Il-Knisja mhux tfakkar fis-sens ta' memorja dak li ġara fil-passat, imma it-tifkira f'sens bibliku li l-passat isir ġrajja attwalizzata issa. Allura Pentekoste eżistijaj, il-Knisja ma tiċċelebrax biss sempliċiment biex tfakkar il-miġja tal-Ispirtu 2000 sena ilu, imma biex Pentekoste ngħixuh issa eżistijaj. Din hija iżbuħija tal-liturġija. Aħna fil-liturġija iseħħ dak li niċċelebraw. Aħna mhux nikkommemoraw nfakru passat, imma niċċelebraw, jiġifieri ngħixu il-passat issa fil-preżent, u allura Pentekoste isir grazzja attwali issa eżistijaj. U għalhekk b'mod daqshekk viviku vivaċi Ġesu jgħid il-Faustina qabel il-miġġa tal-Ispirtu Santu, kważi issa qed tgħix Pentekoste issa, l-Ispirtu Santu se jiġi issa, isu ġej issa l-ewwel darba eżistijaj. Imma propju għalhekk. U dija sabiħa ħafna eżistijaj meta aħna nifhmu l-liturġija tal-Knisja f'dan il-mod ħaj. Il-liturġija ta' Knisja tmur lilin mill-ġesti esterjuri li aħna nagħmlu, dak huma parti importanti ngħid ukoll tal-mod kif aħna niċċelebraw, imma l-iktar ħaġa importanti huwa dak li jkun qed jiġri ġewwa fina waqt iċ-ċelebrazzjoni liturġika. F'dal-każ ta' Pentekoste aħna nerġu nimtlew bl-Ispirtu Santu. U Ġesu l-Faustina hawnhekk jistedina biex tħejjiruha għal din il-miġġija tal-Ispirtu, kieku biex toqgħod tfakkar ġara 2000 sena ilu, ma tantx hemm bżonn ħafna xi tħejjiruha, imma biex Pentekoste jsir ġrajja attwali, biex isir grazzja ta' issa, allura trid tħejjiruha. U Ġesu interessanti li jidra biex tħejjiruha billi tagħmel 3 ijiem irtir. Il-grazzi tal-Alla nħejjiruhom b'dispożizzjoni interjuri fit-talb. Forsi Ġesu mhux hekk għamel mal-Apostli meta qalilhom biex jibqgħu jistennew il-miġġja tal-Ispirtu, u x'għamlu skont Atti kapitlu 1 vers 14. Kienu jitolbu, anzi kienu jingħataw għat-talb kostanti flimkien ma' Marija u Ġesu u oħrajn. Ġifieri għamlu irtir ta' 9 ijiem, novena ta' 9 ijiem, novena minn hemmhekk ġejja. Mid-9 ijiem illi l-Apostli u l-ewwel dixxipli ta' Ġesu għamlu fiċ-ċenaklu jistennew il-miġġja tal-Ispirtu. U hawnhekk esistija ħaġa sabiħa. Ġesu qed iħejji irid bħalma Ġwann il-Battista ħejja l-ar tal-Kristu għal Ġesu, Ġesu iħejji għall-Ispirtu Santu eżistijaj. Din kemm sabiħa. L-affarijiet ta' Alla aħna rridu nħejju ruħna l-jom. Għal-miliet inħejju ruħna bl-Avvent, għall-Għid inħejju ruħna bir-Randan, aħna l-Pentekoste kif inħejju ruħna? Ma speċjali Knisja tagħtina n-novena ta' Pentekoste eżistijaj. Huwa żmien li anke Knisja takkumpanjana bil-qari tal-Evanġelju li jitratta diversi wedi li Kristu jkellimna fuq l-Ispirtu, kemm importanti li aħna eżistijaj nieħdu dan il-messaġġ li aħna wkoll inħejju ruħna għal-ġrajja ta' Pentekoste biex ma tkunx tifkira tal-passat imma esperjenza tal-Ispirtu illum. Kemm għandna bżonn aħna nsibu l-irtir tagħna, forsi ma nistgħux nagħmlu 9 ijiem ninqatgħu mix-xogħol mill-familja u nitolbu forsi laqas 3 ijiem, però kieku kellna hekk inħejju ruħna fit-talb b'mod kostanti
eżistijaj, u ninfetħu għal din il-qawwa tal-Ispirtu, inħejju l-qalb tagħna biex nirċievu l-Ispirtu qattis. Hija ħaġa ħafna importanti, kull wieħed minna irid jara kif jagħmilha. Issa Ġesu jgħidilha Fawstina, jiena stess inkun id-direttur tiegħek. Eżistijaj, aħna meta nagħmlu irtir għandna bżonn min imexxina u jiggwidana, eżistijaj. Normalment ukoll hemm meta tagħmel irtir ikollok xi saċerdot, xi lajk li jekk għandu ċerta esperjenza u għandu d-don li jista' jakkumpanjak biex aħna ma nimxux waħedna. Però jista' jkollna mumenti meta aħna ikollna bżonn ftit sempliċement li nkunu daqsxejn ftit iktar waħedna mal-mulej illi jammar fina u li jiggwidana jmexxina b'mod sempliċi u għas-stess il-Fawstina hekk jgħidilha hawnhekk jiena stess inkun id-direttur tiegħek. M'għandekx issegwi r-regoli tar-irtiri jew tuża kodba l-meditazzjoni. Għaliex għax dak li rida Ġesu tagħmel kien li tiffoka fuq il-kliem tiegħu u l-kliem tiegħu fil-Vanġelu skont San Ġwan li għandek tagħmlu toqgħod tisma' kliemi b'attenzjoni għal qari spiritwali għandek taqra kapitlu wieħed mill-Evanġelu ta' San Ġwan. Eżisti din hija ħafna importanti. Il-kelma talla biex ngħidu hekk hija gwida sikura iktar minn kull ktieb ieħor ta' meditazzjoni, ta' qari spiritwali, anke ta' ħajjiet ta' qaddisin li aħna nistgħu naqraw. Issa mhux innejdu li dawn m'għandhomx posthom fil-ħajja spiritwali tagħna xejn minn dan. Imma qegħdin ngħidu li l-kelma talla tiġi l-ewwel qabel kollox. Fl-aħħar mill-aħħar eżistijaj. Il-kotba kollha li kitbu t-teoloġi. L-enċikliċi kollha li kitbu l-papiet. Il-katekizmu tal-Knisja fih innifsu. Il-pritki kollha li aħna nisimgħu huma kollha kemm huma kummentarju tal-kelma talla. Il-patristika kollha, missiriet il-Knisja, dak kollu li kitbu, dak kollu li għamlu. Kull ktieb Kristjan huwa kummentarju għall-Bibja. U mhux speċjali eżistijaj il-Vanġeli San Mark, San Luqa, San Mattew, San Ġwan. Għalina l-insara iridu jkunu il-ħobżna ta' kuljum. Iridu nieqfu naqrawhom, nikkontemplawhom, nimmeditawhom, nirriflettu fuqhom, nitalmuhom bl-amment jekk hemm bżonn ta' spiss eżisti. Għaliex meta aħna naħsbu li fil-Vanġelu aħna għandna il-kliem ta' Ġesu. Kliemu li huwa spiritu u ħajja. L-ebda kliem ta' qaddis ieħor huwa spiritu u ħajja kif inhu l-kliem ta' Kristu nnifsu. L-ebda ktieb tajjeb kemm hu tajjeb. L-ebda diskors ta' Papa tajjeb kemm hu tajjeb. Mandu l-valur tal-kelma ta' Ġesu. U allura eżisti meta aħna nagħmlu irtiri, meta aħna qed inħejju ruħna anke biex niġġeddu fl-Ispirtu Santu, għandna bżonn li aħna biex ngħidu hekk inkunu meħtla tal-kelma talla. U tagħna raġuni differenti anke brabta mal-Ispirtu Santu. L-ewwel ħaġa għaliex il-kelma talla hija l-kelma ispirata. Ispirata. Il-kelma ispirata kif jgħid San Pawl, jiġifieri hija l-kelma li għandha fiha in-nifs tal-Ispirtu Santu. L-uniku ktieb li Alla nefaħ in-nifs tiegħu fih huwa l-Bibja. Alla nefaħ in-nifs tiegħu fil-bniedem u fl-Iskrittura mqazza. Għalhekk hija ispirata, hija mimlija bl-Ispirtu bħalma Alla nefaħ f'Adam, bħalma Kristu nefaħ fuq l-Apostli l-Ispirtu tiegħu, hekk il-Missier nefaħ ukoll l-Ispirtu tiegħu fil-kelma mhux inkarnata fi Kristu imma il-kelma miktuba. Eżisti. Allura, meta aħna naqraw il-Bibja huwa l-uniku ktieb fejn għandna l-awtur preżenti magħna. Għax l-Ispirtu li nebbaħ l-awturi sagri biex jiktbu l-kelma talla huwa l-istess Spirtu li qiegħed fina, ma hu l-awtur. U l-kelma eżistijej issir mezz kif aħna niltaqgħu mal-Ispirtu Santu għax hu l-awtur tagħha.
Eżisti. Il-kelma biex ngħidlek kważi hija sakrament. Kważi il-kelma bi aħna nirċievu l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Eżisti. Dik hija l-ewwel ħaġa, hemm rabta kbira bejn il-kelma u l-Ispirtu. It-tieni ħaġa għaliex anka biex niġġeddu nkunu ta' miħtla tal-Ispirtu Santu nesperjenzaw aktar il-qawwa tiegħu għandna bżonn il-kelma tagħha. U għaliex Ġesu nnifsu għalinna li l-Ispirtu Santu ifakkarna dak kollu li għalinna Ġesu. Mela, l-Ispirtu Santu eżisti ma jivventax affarijiet. Imma ifakkar dak li għalinna Ġesu. Kif għalinna Ġesu x'imkien ieħor jieħu minn dak li hu tiegħi u jagħtih lilkom. L-Ispirtu Santu ma jaħdimx indipendenti minn Ġesu. Ifakkar dak li għalinna Ġesu u jieħu ta' Ġesu jagħtih lilna. Ma dak biex ifakkarna, jiġifieri irid ikun f'moħħna kliem li għalinna Ġesu. Inti tiftakar dak illi għandek xi darba kellek f'moħħok. Dak li qatt ma kellek f'moħħok m'intix ħad tiftakru. U hawnhekk fejn tiġi l-parti tagħna eżisti l-ħidma tagħna. Li aħna rridu allura naqraw il-kelma, nimmeditawha, nixtarruha, nikluha. U mbagħad l-Ispirtu jfakkarilna imma aħna rridu kif jgħid anke is-Salm 119 iridu naħżnu il-kelma tagħha ġewwa fina biex l-Ispirtu mbagħad ikun jista' ifakkara ġewwa fina. Eżisti. U din hija xi ħaġa li aħna rridu nagħmlu jekk aħna rridu nesperjenzaw ħafna iktar il-ħidma u l-qawwa tal-Ispirtu Santu f'ħajjitna, irridu nkunu ħafna meħtla tal-kelma, meħtla tal-Vanġelu. Issa fuq dan xi drabi eżisti aħna xi ftit għażenin, aħna nisimgħu l-Vanġelu minn imur il-Qudies kuljum jisimgħu kuljum, minn imur il-ħadd jisimgħu il-ħadd, però ħafna drabi eżisti sfortunatament aħna l-Kattoliċi xi drabi ftit għażiena milli niftħu l-Vanġelu u naqrawh direttament. Uħud minna forsi iktar faċli jitolbu rużarju u m'hemm xejn ħażin, ma rridx niftijem ħażin jiena nitlob ħafna rużarju u nirrikomanda ħafna min jitlob ir-rużarju. Imma xi kultant nagħmlu daw id-devozzjonijiet rużarju, ħnina divina, affarijiet oħra li huma tajbin mhumiex żiena. Però l-għajn ta' dawn tibqa' l-kelma tagħha, isna aħna neħdu l-ilma, però ma mmorrux għall-għajn tagħhom. U din hija xi ħaġa li ma ħanix baqgħet nenfasizza. Eżisti. Il-bżonn li aħna mmorru f'ras il-għajn. Aħna bħala Kattoliċi għandna bżonn naqbdu l-Vanġelu f'idejna u nitolbu bih. Aħna b'mod dirett, b'mod personali, irridu nkunu meħtla tal-kelma tagħha. Toqgħodx tgħid jien ma nifhimix. Eżisti. Ibda qra l-Vanġelu, emmen li l-Ispirtu Santu għamiek u tifhem dak li għandek tifhem. Fejn ma tifhimx il-komunità Nisranija permezz mod partikolari tas-saċerdoti, però anke b'min huwa preparat, tkun tista' tgħinek tifhem ukoll. Għalhekk għandna diversi gruppi ta' lezzju divina llum il-ġurnata Bible Study Groups, anke korsijiet teoloġiċi fuq livelli differenti ta' dak li huwa akademiku llum il-ġurnata huma available. Però ma naqtawx qalbna, kulħadd jibda kif jista' hu. Eżisti. Qaddisin li qabdu l-Vanġelu u għexuh b'mod sempliċi taħt il-ħidma tal-Ispirtu Santu waslu fil-quċċata tal-Qdusija. Iżda fost il-Vanġeli Ġesu il-Fawstina jirrikmandala biex taqra meta qed tħejji ruħha għal Pentekoste għal miġja tal-Ispirtu Santu il-Vanġelu ta' San Ġwan. Ma qallilx biex taqrah kollu, taqra kapitlu. Hija interessanti. Għaliex? Għax il-Vanġelu ta' San Ġwan fih diversi referenzi għall-Ispirtu Santu. Meta nisimgħu l-ilma, pereżempju, fil-Vanġelu ta' San Ġwan hija referenza għall-Ispirtu. Mhux ħansemmi kollox, imma nsemmilkom ftit eżisti. Pereżempju, insibu f'kapitlu 3 Ġesu jitkellem ma' Nikodemu u jgħidlu li jeħtieġ li nitwildu mill-ġdid mill-ilma u mill-Ispirtu Santu.
kapitlu 4 nsibu l-Ġesu jitkellem mas-Samaritana. Mas-Samaritana ħdin il-bir ta' Sikar u hemmhekk propju fejn tixrob l-ilma u Ġesu jgħidilha kieku inti taf id-don ta' Alla tgħidlu għatini dejjem minn dan l-ilma u l-ilma tal-Ispirtu. Jekk immorru f'kapitlu 7 eżistijaj, naraw li Ġesu hemmhekk jitkellem mill-loti tal-Ispirtu Santu, festa partikolari illi kun qegħdin niċċelebraw il-lut u jagħmilha ċara li qed jgħid tal-Ispirtu imma kien għaddu ma jnatax għax Ġesu kien għaddu ma ġiex glorifikat. Jekk imbagħad immorru anka għall-aħħar diskors li għamel Ġesu fit-tul, fl-aħħar ċena f'San Ġwan fil-kapitlu 14, 15 u 16 insibu referenzi mo speċjali fil-kapitlu 16 għall-Ispirtu Santu. Ġesu jwiet li meta se jiġi l-Ispirtu se jikkonvinċi d-dinja midnub, etc. li l-Ispirtu ħajkun ix-xut tiegħu l-appost li jiġdu huma wkoll mal-Ispirtu. Jekk imorru anka il-kapitlu 20 meta Ġesu jirrixoxta, Ġesu jonfoq fuq l-appost l-Ispirtu Santu. Il-Vanġir ta' San Ġwan jagħmilha ċara illi l-Ispirtu Santu huwa l-ikbar rigal li Kristu glorifikat jista' jagħtina u jrid jagħtina. Eżisti. Biex ngħidu hekk meta taħtlu fil-font il-Vanġir ta' San Ġwan jurina li is-sagramenti x'inhuma? Kristu glorifikat. U x'jagħtina fis-sagramenti l-Ispirtu tiegħu. Issa Ġesu ried il-Fawstina tħejruha l-Pentekoste billi tidħol propju fil-Vanġelu skont San Ġwan. Jista' jkun di proposta lina wkoll eżistijaj li aħna wkoll jekk għandna bżonn niġġeddu fl-Ispirtu Santu, jekk aħna nixtiequ nħejju ruħna għaċ-ċelebrazzjoni ta' Pentekoste, li aħna naqraw il-Vanġelu skont San Ġwan forsi nfittxu minn qabel illum għandna mezzi teknoloġiċi biżżejjed biex anke nfittxu ftit fuq l-internet affarijiet bħal dawn u naraw is-siltiet fil-Vanġelu skont San Ġwan fejn jitkellem l-Ispirtu Santu nkunu nistgħu anke nitolbu bihom, ma nitażnux fl-affarijiet ta' Alla. Namlu ftit il-homework tajjeb tagħna wkoll. Barra minn hekk semmejtilkom il-kapitli wkoll jiena kapitlu 3, kapitlu 7, kapitlu 16 u kapitlu 20 daw kollha għandna referenzi f'San Ġwan, kapitlu 3, kapitlu 7, kapitlu 16, kapitlu 20 kollhem referenzi għall-Ispirtu Santu eżisti anke f'kapitlu 4 ukoll. Ġifieri ejjew forsi anke aħna nagħmlu daqsxejn dan l-efertan eżisti. Inħejju ruħna ħaniftħu qalbna iktar u nħallu l-kelma ta' Alla tgħinna. Ma nistruħux fuqna nfusna, imma nistruħu fuq il-qawwa ta' din il-kelma. Interessanti li Santa Fawstina minkejja li kellha dawn id-deritt ta' Ġesu eżistijaj u għax hija qaddisa kanonizzata mill-Knisja nistgħu nserħu moħħna li daw l-esperjenzi spiritwali tagħha kienu awtentiċi, ġenwini, għalkemm dejjem jibqgħu esperjenzi privati u l-Knisja ma tiddikjerax xi ħadd qaddis għax kellu daw l-esperjenzi biex nagħmluha ċara. Però nistgħu noqogħdu meta Knisja tiddikjara xi ħadd qaddis nistgħu noqogħdu fuq l-awtentiċità eżistijiet daw l-esperjenzi. Minkejja daw l-esperjenzi Ġesu xorta l-Fawstina jgħidilha biex taqra l-kelma ta' Alla. Ma toqgħodx biss fuq l-esperjenza li għandha. U dawn huma kollha sinjali importanti eżisti għaliex Ġesu huwa wieħed, Ġesu mhux ħaj jikkontradixxi lilu nnifsu bejn l-esperjenza personali tiegħu u dak li qalilna fil-kelma. Kieku jkun hekk ma jkunx Kristu vera f'dawn l-esperjenzi eżisti. Manka Fawstina minkejja dal biex ngħiduk il-kuntatt dirett, immedjat, viżibbli, sensibbli li kellha ta' Kristu joħodha fuq il-kelma ta' Alla. Eżisti. Ejjew aħna ma noqogħdux niġru wara rridu xi esperjenzi sopranaturali ma nafxiex. Imma għandna dan il-kuntatt dirett eżistijaj mal-kelma, ma' Kristu li kellimna fil-kelma tiegħu, li jiftaħna għal din l-esperjenza tal-Ispirtu Santu. Jalla Santa Fawstina tkun gwida lina fil-bżonn li nħejju ruħna biex dejjem niftħu qalbna l-Ispirtu Santu, inħejju ruħna aktar fit-talb u fit-talb li naqraw il-kelma ta' Alla.